Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Fil-Jum Internazzjonali għan-nisa fix-xjenza ittella t-taħdita bejn qatt xjenzati u persuni li jaħdmu f'dawn l-oqsma fosthom l-istem fil-Fakultà tal-Inġinerija fl-Università ta' Malta. Fost oħrajn f'żewġ panels separati ġew ittrattati diversi suġġetti brabta ma' dan il-qasam kif ukoll l-isfidi li jiffaċċjaw in-nisa f'dan is-settur. Intqal ukoll li aktar nisa għandhom juru interess f'dawn is-suġġetti e kif biex issir ir-riċerka u l-innovazzjoni meħtieġa li tiffaċilita ħajjet kulħadd, in-nisa għandhom ikunu wkoll fiċ-ċentru ta' dan is-settur. Tkellimna ma' Aleksandra Bonnici, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ tax-Xjenzati kif ukoll lettur fih dan il-Fakultà tal-Inġinerija fl-Università ta' Malta. Sfortunatament, il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-qasam tax-xjenza huwa ħafna inqas mill-parteċipazzjoni tal-irġiel. Avvenimenti bħal dawn qed jippruvaw nippromovu l-idea ta' gender equality bejn in-nisa u l-irġiel fil-qasam tal-istem u nikkoraġġixxu tfajliet li għadhom żgħar li qed jitħajru jidħlu fil-qasam tax-xjenza biex ikomplu jistudjaw ix-xjenza. Tkellimna wkoll ma' uffiċjal li fix-xjenza u l-immaniġjar fl-Uffiċċju tal-Marketing Alumni and Communications li spjegat il-bżonn wara avvenimenti ta' din ix-xorta. Qed niċċelebraw l-10 sena minn din il-ġurnata daqshekk importanti nħass il-UNESCO ħassit il-bżonn illi inżidu nisa u bniet fejn tidħol ix-xjenza u t-teknoloġija. Għalfejn? Għaliex jekk inti għandek nofs il-popolazzjoni mhix inkluża fejn tidħol anke l-innovazzjoni, l-innovazzjonijiet tagħna mhux ħajkunu ta' parità, allura importanti ħafna. Waqt din it-taħdita tkellmet ukoll is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li spjegat kif aktar nisa huma meħtieġa f'dan is-settur e kif dan is-settur iddominat minn preżenza maskili. Minn barra hekk is-sem tan-nisa fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni huwa essenzjali wkoll għall-Viżjoni Malta 2050.